Merħba, inti ġili tagħmel bħal Hazel, tilbex xi kostum u timmaġina xi karattru ieħor? Il-ktieb li għandi llum jismu Hazel il-kostum tas-Sirena, kitba ta' Claudia Mikallef bil-illustrazzjonijiet ta' Naomi Gatt, pubblikazzjoni ta' Farraxa. Ma temmix tara llum fil-break? Hazel lanqas laħqet daħlet mill-bib ta' barra. Ir-rakkonti qatt ma kienu jonqsu min-naħa ta' ċkejkna Hazel, x'ġara l-iskola, xilabu waqt li kienu qed jistennew it-trasport, kif kien il-lunch ta' Thomas jew xi storja qratilhom l-allima. U Hazel terġa' tkompli, xi ġralu Gabriel u x'qaltilha Valentina, x'ħajamlu għada waqt il-ħarġa, x'rat fuq it-television u miljun ħaġa oħra. Hazel kellha 8 snin. Kull min kien jafa mill-bot jew mill-viċin, kulħadd l-istess opinjoni, kulħadd sentenza waħda. Kemm kienet bil-għaqal din it-tifla. Hazel kienet tħobb tmur l-iskola, l-għaxqa tagħha titgħallem u tilab ma' sħaba. L-allima kollha kienu jafu kemm hi ubbidjenti u edukata Hazel, tinteressa ruħha f'kollox u tħobb tgħin. Is-suġġetti favoriti ta' Hazel kienu l-lingwi. Kienet tħobb mod partikolari tikteb il-komponimenti. Dan għaliex hawnhekk kien ikollha ċans tesprimi l-kreattività tagħha u timmaġina. Kienet toħroġ bistejjer li l-allima lanqas qatt ma kienet toħlomhom. Hazel ġirratom lil-mama. Min fejn iġġibhom dawn l-idejat id? Kienet tikwit titħaq il-mama. Id-dar ukoll kienet tifl idejali tħaffef il-homework, tilab maħuha u tieħu gost meta l-mama titlobha tgħinha f'xi faċenda tad-dar. Lil Hazel xejn ma kien idejjaqa, kollox kienet tieħu pjaċir. Imma l-attività favorita tagħha kienet waħda li tisboq bil-qabda l-oħrajn kollha. Hazel kienet tħobb tilbes il-kostumi u timmaġina u toħlom. Irħila tilbes il-biss kont il-burdata u tintilef dinja ta' fantazija. Titkellem ma' nies immaġinarji, tisfen, taqbes, iddur u tagħmel l-akrobaziji. Waqt li kienet tkun mitlufa fil-logħob, ftit kienet tagħti widen lill-kumplament tal-familja. Bil-kemm kienet tkun taf x'qed jiġri ġoddar. X'int poġġi xi kuruna fuq rasa. Irħila tidħol f'dinja ta' ħolm, timmaġina li hi xi prinċipessa. Ġieli kienet toħloq xi kostumi stess, tagħmel xi par ġwienaħ bid-drapp u l-fidiferru u timmaġina li hi xi farfetti kolorit. Imbagħad tpoġġi mħadet mal-art ta' parsi fjuri u toqgħod taqbes minn fuq waħda l fuq oħra daqs li kieku kienu fjuri. Kultant kienet taqqad xi libsa bil-karti, boros, tejp jew żigarelli. Malli tlesti, l-lena tagħha tilbex xi żarbun ta' takkuna minn tal-mama u timmaġina li hi xi mudella popolari. Aqta kemm tibda tek-tek fil-kulutur twil, mixja minn tarf ieħor u terġa' lura, daqs li kieku qed tara xi udjenza li ma bħala. U xi ngħidu għal meta tilbes il-kostum ta' infermiera jew tabiba. Imsieken il-pupi u s-soft toys li kien ikollhom joqogħdu għal kull tip ta' eżaminazzjoni, istruzzjonijiet, mediċini immaġinarji u ma tonqos ukoll xi injezzjoni. Kultant kienu kollu joqgħod għal dan il-papa wkoll. Miskin. Mela, ħabat li Hazel u huwa Daniel kienu l-uniċi neputijiet ta' Nanna Rose. Ħalli għalija lin-nanna biex tipprova tikkuntenta l-itfal f'kollox. Għaldaqstant, ma setax jonqos li n-nanna tkun taf bil-imħabba kbira li kellha ċkejkna Hazel għall-kostumi. Lanqas kienet tilħaq taqbad il-pensjoni li ma tħabbrik x'tara x'tista' tixtri biex iżżid mal-kollezzjoni ta' Hazel. Xi kappell, irtok jew aċċessorju ieħor kien iferraħ spiss liż-żgħira tan-nanna. Ġara darba li fl-aħħar tax-xahar meta wassilha jum il-pensjoni, in-Nanna Rose iddeċidiet li tferraħ lil Hazel b'kostum iktar speċjali minn tas-soltu. Hekk kif waslet fil-ħanut tal-kostumi fil-qalba tar-raħal, ġibdilha l-attenzjoni kulur jgħajjat u jlellex. Kif xelu għajnejn Hazel f'dik il-lejla mar il-ħareġ dak id-demb sabiħ aħdar ikanġi fil-blum il-basket tan-nanna. Kien kostum ta' sirena. Id-daqs kien perfett tal-Hazel. Kemm labet, kemm tkaxkret mal-art, ix-xejjer id-dempla u lem timmaġina qed tom mal-ħut fl-oċean. Proset, Nanna Rose, għamilt għażla tajba. Kemm oġobni? Grazzi. Għaltila Hazel ferħana settir. Tgħix kemm ditt naqgħu tbusa? Għal naqra ma qalbitix minn fuq is-siġġu. Il-mama kellha biċċa xogħol dakinhar fil-irqat biex tikkonvinċi lil Hazel tieqaf tilab u tidħol fis-sodda. Il-laħwax nostalġija qabbad li dan il-ktieb kemm kont nilgħab b'affarijiet u nimmaġina li karattri differenti.
U tgħid dal-kostum speċjali ta' Hazel kien se joħodha f'xi dinja oħra jew f'xi avventura maġika. Ma nafx, nkompli naqra jien għal darba oħra.